Sebt filgħodu fis-Santwarju tal-Madonna tal-Grazzja f'Ħażabbar l-Arċisqof Charles Scicluna mexxa l-ordinazzazzjoni ta' żewġ djakni ġodda, żewġ seminaristi huma Sean Abela mill-parroċċja ta' San Pawl ir-Rabat u Jean-Claude Attard mill-parroċċja ta' Sant'Anna f'Witilajn. Fl-omilija l-Arċisqof qal li relazzjoni ta' żewġ djakni ma' Ġesu hija u trid tkun dejjem relazzjoni ta' mħabba. Ir-relazzjoni tagħkom ma' Ġesu hija u trid tkun dejjem relazzjoni ta' mħabba. Mhux ta' servilizzmu miskin jew inkella devozzjoni rassenjata jew bbażata fuq aħjar hekk inkellar. Ma tkun relazzjoni ta' mħabba. Permezz ta' din l-organizzazzjoni djakni ġodda isiru xebħ ma' Ġesu Kristu li rrid ikun djaknu jiġifieri għaddej ta' kulħadd. L-irwol ta' djaknu huwa li jiddedika ħajtu għal qadi b'imħabba fis-servizz tiegħu lejn il-poplu, jassisti l-isqof u l-saċerdoti fiċ-ċelebrazzjoni tal-misteri qaddisa l-aktar dak tal-Ewkaristija u jamministra wkoll is-sagrament tal-Magħmudija, jassisti għażwieġ u jbirku, ixandar l-Evanġelju u jippritkaħ u jmexxi wkoll il-funerali.